Eżisti fil-katakezi tagħna llum xtaqt li nkompli nirrifletti f'din it-tieni katakezi fuq il-littra pastorali li l-isfijiet tagħna tawna għal Ottubru 2011 li ġġib l-isem il-kwalità tal-ħajja nisranija. L-ewwel katakezi bażikament kommentajt biss l-ewwel paragrafu li kien l-introduzzjoni, illum se nibda il-qalba ħnejdu hekk dik li hija l-pastorali littra fiha nfisha. Bl-ewwel taqsima tagħha illi iġib l-isem il-realtà tagħna llum. Importanti qabel ma nidħol fiha biex aħna nkunu nsara awtentiċi f'kull żmien in-nisrani qatt mhu maqtuħ mir-realtà li hu jgħix fiha. Jekk nippruvaw noħolqu stil ta' ħajja nisranija maqtuħ mir-realtà soċjali ma' żminijiet li aħna fihom ngħixu, jekk il-ħajja nisranija tagħna tkun maqtuha miż-żminijiet li aħna ngħixu fihom, allura il-ħajja nisranija tagħna tajba kemm tista' tkun tajba ma tkunx relevanti. Ħajja nisranija li ma tkunx relevanti għaż-żminijiet li aħna qegħdin ngħixu fihom. Importanti li aħna nkunu in touch ma' realtà eżistijaj. Għax aħna rridu nsiru r-risposta ta' Alla għal din ir-realtà li qegħdin ngħixu fiha. U jekk ma nkunux in touch ma' realtà ta' żminijietna, il-gwajtana jkun li aħna nibqgħu nagħtu risposta tweġibiet stili ta' ħajja illi jkunu tajbin għal żmien ta' qabel imma mhux għal żmien ta' issa. Għal żmien ta' issa rridu jkunu ċari x'inhi s-sitwazzjoni li aħna qegħdin ngħixu fiha biex aħna nsiru din it-tweġiba evanġelika, it-tweġiba ta' Kristu. Ovvjament din mhix tweġiba li tibdel it-tagħlim ta' Ġesu, li tibdel dak li tagħmel il-Knisja, imma l-espressjoni tal-ħajja nisranija tagħna, l-enfasi differenti fejn għandu jkun skont il-ħtiġijiet u ċ-ċirkustanzi ta' żmien, jekk ma nimxux pass pass, ritmu mas-soċjetà tagħna lura nispiċċaw skaduti u relevanti. U l-isfijiet tagħna jippropolunna 3 aspetti mir-realtà li aħna llum qegħdin ngħixu fiha, li nixtieq li aħna nifhmuhom, nirrealizzaw fiex qegħdin ngħixu fiex ninsabu, li ma nkunux omja, li ma nkunux bħal l-ostrich li nitfgħu rasna fil-ħamrija u nibqgħu hemm ma nagħmlu xejn. L-ewwel realtà hija li qegħdin jippropolunna l-isfijiet u qed jgħidulna li tagħmilha diffiċli r-realtà tal-lum biex tkun nisrani. Tagħmilha diffiċli fiex biex tagħmel għażla favur iktar twemmin fil-mulej u iktar impenn biex nibnu l-Knisja fuq it-tagħlim ta' Ġesu. Mela aħna l-hemmhekk iridu nimxu, li nikbru fil-fidi u li l-Knisja nibnuha skont kif jixtieqha Kristu, mhux kif irdu aħna. Għaliex fi żminijietna faċilment ikollna tendenza li nibnu knisja falsa. Knisja falsa forsi kelma qawwija. Nibnu knisja falsa meta nippruvaw nibnu knisja kif ridu aħna. Il-Knisja mhix tagħna. Il-Knisja ta' Kristu. L-ebda papa, l-ebda isqof, l-ebda saċerdot patriju sorju jew laik ma jista' jibni knisja kif iridu. Ħadd. Il-Papa Benedettu 16 fil-bidu tal-ministeru tiegħu bħala papa kien waħda mir-rimarki li jagħmel li huwa jrid jisma' l-kelma ta' Alla għax hu ma jistax jibni l-Knisja kif iridu bl-idea tiegħu. Imma kif irida Kristu. Il-Knisja mhix tagħna, il-Knisja ta' Alla. U allura importanti jeżisti li aħna ma nistgħux fi żminijietna nibnu Knisja li takkomoda kollox. Knisja illi tikkomunika aħjar, Knisja li aktar xhieda, Knisja li lesta b'qalb miftuħa l kulħadd iva, imma mhux Knisja li tibdel it-tagħlim, mhux Knisja li tibdel il-Kristu, mhux Knisja li tawweġ il-verità biex ħadd ma jkun offis u kulħadd iħossu komdu u kulħadd iħossu tajjeb. Dik mhijiex il-Knisja ta' Kristu eżistijaj. L-ewwel realtà li qegħdin l-isfijiet ipoġġu quddiem għajnejna u li jiftħunna għajnejna li hija il-bidla isimgħu il-kliem preċiż. Qawwija u maġla tas-soċjetà u l-kultura ta' madwarna. L-ewwel ħaġa nifqu pass pass fuq dal-kliem bidla.
L-affarijiet qegħdin jitbidlu u naħseb illi qed nindunaw fuq din il-ħaġa. Nittama li kulħadd għandu moħħu miftuħ u nirrealizzaw l-affarijiet qegħdin jitbidlu. Ma ngħixux f'soċjetà u kultura ta' 50 sena ilu. L-affarijiet qed jitbidlu. Bidla qawwija u maġla. Mela l-affarijiet mhumiex light, ħfief, bidliet żgħar, qawwijin għandhom impatt enormi hemm diversi raġuni għaliex u maġla mhijiex issir bil-mod b'ritmu maġġel li xi drabi aħna stess laqas inlaħqu magħha. Għaliex l-affarijiet tant qed jitbidlu brata maġla fis-soċjetà tagħna. Fis-soċjetà u l-kultura x'inhi? Il-kultura jekk nista' nispjegha b'mod sempliċi anuċċali. Il-kultura hija mod kif inti tħares lejn il-ħajja, hija mod kif inti tgħix, mod kif inti tevalwa r-realtà, mod kif inti tiddeċidi, mod ta' inti x'valuri tħaddan, il-kultura hija dil-umbrella li fiha tinkorpora dan kollu. Kultura tagħna melek qabel konna nħarsu lejn il-ħajja b'ċertu mod, illum inħarsu lejha b'mod ieħor. U l-isfijiet se jagħtuna ċerti eżempji partikolari minn hawn ftit ieħor. Però qed jgħidulna li aħna l-insara huwa diffiċli illi nidentifikaw li nafusna f'kollox ma' din il-kultura, jiġifieri fil-kultura li aħna qegħdin ngħixu fiha, f'din l-istil ta' ħajja, f'din il-mod ġdid kif tħares lejn il-ħajja eċetera, in-nisrani ma jistax jaqbad u din joħodha hekk bħala given carte blanche u jgħid ħajjina parti minn din ir-realtà ta' ma nistgħux naqbdu noħduha. Il-kultura tagħna tittiġi infiltrata mill-Vanġelu u tittiġi arricchita mill-Vanġelu. Imma affarijiet li fil-kultura tagħna ċertament li ma kunux qabel u li issa qegħdin u li huma tajbin. U f'dak li hu tajjeb aħna għandna nkunu parti minnu. Pereżempju, l-isfijiet tagħna jagħtuna il-valur tal-ambjent. Naħseb il-kultura ta' 50 sena ilu ma kienx daqshekk sensittiva għall-ambjent daqskemm hija llum. Bil-liġijiet li għandna favur l-ambjent, bil-edukazzjoni li għandna favur l-ambjent, bil-propaganda li għandna favur l-ambjent, ċertament hija realtà tajba illi aħna għandna nappoġġjawha u nkunu parti minnha. Għandna realtà oħra pereżempju illi għandna aktar sensittività li naċċettaw persuni li huma ta' kulturi differenti. Aħna fi żminijietna għandna ħafna taħlit ta' nies ġej minn razza differenti, nies ġej minn reliġjon differenti u ħanidu hekk. By and large, għax mhux dejjem jiġri, sfortunatament anke f'pajjiżna għandna ċerti elementi razzisti li hu ta' min jikkundannhom. Imma naħseb mod ġenerali aħna aktar poplu li huwa tolleranti għandu aktar ftuħ għal persuni li huma differenti minna u dan ċertament li huwa sinjal pożittiv. Li aħna wkoll bħala nsara dil-kultura m'għandniex problema biha, anzi jiena ngħid għandna nkunu parti minnha. Il-ftuħ għar-realtà globali u l-opportunitajiet bir-riski li jġibu. Il-kultura tagħna mhix kultura magħluqa fiha nfisha Malta, aħna konxi li aħna parti minn realtà ikbar kemm fuq livell politiku, kemm fuq livell soċjali. Illum anke jekk ma tridx inti bl-internet pereżempju, aħna għaddejxu f'dinja globalizzata. Jiġifieri m'hemm xejn illi aħna Maltin u aħna maqtuwajn mill-bqija ta' realtà tad-dinja, mill-bqija ta' realtà tal-ħajja. Aħna li jiġri f'post fid-dinja llum jeffettwa l-kulħadd, li jiġri f'Malta jeffettwa pajjiżi oħrajn ukoll, anke fuq ċerti deċiżjonijiet. U aħna miftuħin għall opportunitajiet. U ta' huma affarijiet tajbin. Bir-riski li hemm għax it-taħlit iġib dejjem riskju, però fih innifsu li inti tinfetaħ għal dawn l-opportunitajiet kollha mhuwiex ħażin. Dawn huma aspetti pożittivi tal-kultura tagħna. Ma nistgħux aħna nikkundannaw il-kultura tagħna f'kollox, nagħmlu żball kbir, hemm affarijiet li anke aħna bħala nsara li forsi tajnihom il-ġenb il-kultura tal-lum qed tiftkilna għajnejna. Naħseb jien l-ixxu tal-ambjent aħna l-insara u aħna Franġiskani iktar u iktar kellna xi nkunu aħna illi nġibu bidla ambjentali. F'realtà mhux dejjem ġiet mill-Knisja li ġabed din il-bidla ambjentali, ġifieri affarijiet li stajna aħna konna il-mutur warahom imma ma konniex dejjem il-mutur warahom u kien ħadd ieħor anke li forsi mhux b'ispirazzjoni nisranija
illi anqal ċerta valuri li huma tajbin li aħna noħduhom. Allura maħniex ngħidu li kollox huwa ħażin fil-kultura tagħna, fil-bidliet li qegħdin iseħħu, ma neħdux dik l-attitudni negattiva. Però ma nistgħux ngħidu li kollox huwa pożittiv fil-kultura tagħna. Jiġifieri hemm affarijiet li aħna għandna naċċettaw, ma affarijiet li aħna m'għandniex naċċettaw. U l-isfijiet ukoll jagħtuna xi affarijiet li huma diffiċli li ngħixu fil-kultura tagħna. Jgħidulna li hu diffiċli tgħix il-valuri nsara, mhux kollha, uħud minnhom bħal xiex. L-ewwel valur li jsemmunna huwa rispett lejn l-individu mit-tnissil sal-aħħar mument tal-ħajja, mit-tnissil tiegħu sal-mewt. Il-kultura prevalenti mxerda madwar id-dinja hija kultura favur l-abort, hija kultura bil-mod il-mod li qed issir favur anka l-eutanasja. Allura li l-bniedem joqtol lill-bniedem fil-bidu ta' twelid tiegħu u lejn l-aħħar ta' ħajtu. Din hija kultura li qed ngħixu fiha wkoll. Li bl-ebda mod aħna ma nistgħu naċċettawha ħassir sfida dejjem akbar, meta kważi fid-dinja kollha l-abortu legalizzat u l-eutanasja qiegħda tikber, l-awareness qalb il-leġislaturi tal-pajjiżi biex jilleġislaw dan il-qtil ġdid, l-eutanasja, wara li leġislaw il-qtil ta' trabi f'ġuf ommhom. Din hija l-kultura li għalkemm f'pajjiżna ġeluna nemmnu li hija ħafna l-bot minna, ir-realtà mhijiex hekk. Ir-realtà hija li aħna għandna diversi Maltin, mhumiex il-mijiet, imma li jmorru jagħmlu abort barra minn Malta. Mistoqsija anka xiġri f'Malta fejn jidħol ir-rispett tal-ħajja. Danna ma ngħidux li huwa l-bot minn pajjiżna eżistej. Ma ngħidux l-bot minn pajjiżna. Meta l-Knisja insistiet li kull fejn daħal id-divorzju wara daħal l-abort kien hemm min qal li mhix vera li waħda ma twassalx necessarjament tal-oħra, ċertament mhux kull min jaqbel mad-divorzju jaqbel mal-abort, però l-argumenti huma l-istess. L-argumenti huma l-istess. Favur iż-żwieġ imma f'ċerti ċirkustanzi nagħtu permess għad-divorzju. Favur il-ħajja imma f'ċerti ċirkustanzi u jekk persuna tiġi rrejpjata, u jekk taf li ħajkollok tarbija li hija marida, u jekk għandek tarbija minn ma ppjanajta u ma taffordjahiex, f'dawk iċ-ċirkustanzi għaliex m'għandniex inħallu l-abort. Hekk jibdew ikunu l-argumenti sistemi minn ftit ieħor. L-istess kif kienu fuq iż-żwieġ. U allura rridu niftħu għajnejna. Din hija kultura tal-abort kontra l-ħajja li tmiss ix-tut tagħna u diġà qiegħda tmiss ix-tut tagħna. Niftħu għajnejna għax aħna f'pajjiżna jiġru l-affarijiet. Jinħmew biskiet bil-mod, ħadd ma jitkellem jibqa' siket sakemm tfaqqa persuna li titkellem fil-pubbliku u mbagħad nibdew nitkellmu u nieħdu deċiżjonijiet ta' malajr u maġlin. Imma l-problema tkun ilha ġejja. U l-abort jekk maħniex se nibdew nitkellmu minnu issa l-istess bħal ta' żwieġ se jiġri. Il-kultura tidħol, tinbidel u meta tinbidel il-kultura imbagħad titbidel il-liġi. Kif ġara fil-kwistjoni ta' żwieġ. Fuq l-abort hemm bżonn nibdew nibnu kultura favur il-ħajja fil-familji, fl-iskejjel, fil-klassijiet ta' dottrina, fil-korsijiet ta' kana, f'kull imkien fil-preparazzjoni għaż-żwieġ, fis-seminarji, li tissir l-enfasi favur il-ħajja minn kulħadd fil-Knisja. Irridu nibdew nitkellmu fuqha minn issa, għax jista' jkun li jkun tard wisq meta nitkellmu. Irridu nkunu preżenti issa f'din ir-realtà u nibdew nilqawha biex nibnu kultura favur il-ħajja. It-tieni aspett tal-kultura li l-isfiet isemmunna li aħna m'għandniex naċċettaw ma nistgħux insiru parti minnu bħala nsara hija l-fatt li iż-żwieġ dejjiemi u ta' familja stabbli fejn it-tfal jistgħu jitrabbew f'sigurtà illum huwa meddet. Illum huwa meddet. Il-kultura tagħna m'għadix tappoġġja kultura ta' familja stabbli fil-verità. Żwieġ dejjiemi ma għandu s-sapport tal-kultura u tal-qafas leġislattiv. Aspetti ieħor fil-kultura tagħna li hu negattiv hija li hemm eluq għal din l-esperjenza ta' Alla li permessa tal twassal għall impenn fil-Knisja u l-impenn Kristjan fis-soċjetà.
U hawnhekk nixtieq nirrimarka ftit ħalli nifhmu sew xi tgħidulna. L-isfijiet ma qalulniex li l-kultura tagħna hija magħluqa għall-esperjenza tal-Alla fiha nfisha. Anzi, jiena naħseb li fil-kultura tagħna llum il-ġurnata mhux qed nifhem biss hawn Malta ma qed nifhem ngħid b'mod aktar ftit kollettiv, ċertu qawmien reliġjuż, diversi nies li qegħdin ifittxu xi tip ta' spiritwalità, diversi li jippruvaw lek reliġjonijiet li mhumiex insara li ġejjin mill-Orient bħalmu l-Buddiżmu, l-Kundiżmu, u allura jipprattikaw il-yoga, transcendental meditation, jipprattikaw iż-Zen. Ġifieri hawn ċerta tfittxija wkoll għall-ispiritwalità lil mill-ħajja nisranija. Ma nisfiti tgħidulna li tagħmel esperjenza ta' Alla f'sens nisrani li mbattejnek timpenja ruħek fil-Knisja fis-soċjetà, dik li qed insiru allerġiċi għaliha. Anka fost l-insara hemm irid ikun nisrani ma' waħdu d-dar. Jitlob waħdu Alla imma ma jridx jimpenja ruħu fil-Knisja u fis-soċjetà. Għaliex l-esperjenza ta' Alla mhux biss tiftiħna r-realtà tal-Knisja, imma tiftaħna r-realtà soċjali. Aħna m'għandniex Alla privatizzat, Alla tiegħi, Alla individwali. Ir-razzjoni tiegħi Alla tiftaħni għar-realtà tal-Knisja u maqut mal-Knisja rid ninfetaħ għar-realtà tad-dinja, l-bżonnijiet tas-soċjetà. Ma nistgħux inkunu nsara li nitolbu nżommu l-Alla li nfusna u nagħlqu għajnejna għal bżonnijiet soċjali. Imma jista' jkun li għandna tendenza anke fi żminijietna, anke fil-Knisja f'Malta, ta' persuni li jingħataw għat-talb imma mbagħad ma jridux ixamru l-kmiem u jmiddu jdejhom fil-bżonnijiet tal-Knisja u fis-soċjetà. Ċertament kulħadd għandu l-kariżmi u d-doni tiegħu. Però xi kultant jien personalment ninnota ċerti tendenzi spiritwali anke fih dan ċerti movimenti anke fih dan il-Knisja illi nintefgħu għal ħajja tat-talb imma ma mmiddux idejna għal bżonn tal-Knisja u għal bżonn tas-soċjetà tagħna. U allura is-soċjetà tagħna tibda tinxef mill-lajċi li għandhom valuri sodi, valuri impenjati mibnija fuq it-talim ta' Kristu u t-talim ta' Knisja, imma mbagħad ma jridux impenjaw ruhom fil-ħajja politika, fil-ħajja ekonomika, fid-dinja tax-xogħol. Noħolqu firda bejn l-esperjenza ta' Alla u l-aspett reliġjuż u d-dimensjoni pubblika ta' dak li aħna imsejħin biex ngħixu. Ir-reliġjon nipprivatizzawa, il-fidi nagħmluha ħaġa privata tagħna li jiena ngħixha waħdi fi-skiet, imma ħilsa minn kull impenn fil-Knisja u minn kull impenn soċjali. Din hija puxjatura li s-soċjetà tagħna qed toħloq. Jekk naraw xi jiġri f'pajjiżi oħra illi hawn Malta diġà qabdet iruq eżistej. Forsi ma nsemmuhiex imma l-iruq tagħha hekk qegħdin diġà. Maħniex inkunu kontra reliġjon, imma dikka ħaġa privata, ħaġa tiegħek. Kważi jekk nistgħu neliminaw ir-reliġjon mill-aspett pubbliku u soċjali, bl-iskuża li ħadd ma jħossu offiż, eċetera, ikun aħjar. Dik kulħadd private practice tiegħu. Jagħmilha hu fiskiet, fil-moħbi. Esperjenza tal-Alla li imma li m'għandha l-ebda impenn fil-Knisja, laqqas taqdek mal-Knisja u laqqas iktar mas-soċjetà. Din hija kultura wkoll illi hija ambigwa, fina, imma li mhijiex nisranija. U aspett tal-kultura tagħna li aħna ma nistgħux nidentifikaw lil nfusna miegħu. Mela l-ewwel realtà l-isfijiet għalulna biex niftħu għajnejna dwarha hija l-bidla qawwija u maġra tas-soċjetà u l-kultura tagħna kif spjegajt dawn l-elementi. It-tieni realtà tas-soċjetà tagħna hija l-introduzzjoni tad-divorzju. It-dħul tad-divorzju f'pajjiżna qed jgħidulna l-isfijiet issa għandna soċjetà li iktar faċli tindarab fil-kuntest ta' żwieġ u l-familja. Iktar faċli, mhux qabel ma kenniex familji qegħdin jitkissru. Mhux qabel ma kenniex, anke qabel ma kellna divorzju kellna familji jitkissru. Imma d-divorzju se jagħti iktar spazju għal familji biex jitkissru. Għal persuni li jimpenjaw ruhom ħafna iktar inqas fej dak li hu żwieġ u dak li hu l-familja. Allura konna soċjetà, jekk soċjetà verament il-familja hija s-sisien tas-soċjetà. U jekk verament il-familja hija s-sisien tal-Knisja, allura kif titkisser il-familja tibda titkisser is-soċjetà u titkisser magħha l-Knisja.
L-introduzzjoni huwa mhux l-uniku, l-introduzzjoni tad-divorzju mhix l-uniku ma wieħed mill-fatturi li jkompli jeżżes is-sisien tas-soċjetà tagħna u tal-Knisja. Għaliex il-familja u żwieġ huma feruti mid-divorzju kemm dak ċivili u kemm dak ta' Knisja. Il-bniedem fl-aħħar mill-aħħar, il-bniedem huwa l-istess. Il-bniedem huwa l-istess fil-ħajja tiegħu ta' nisrani fil-ħajja tiegħu tas-soċjetà. Ma nistgħux noħolqu din il-firda u din id-dikotomija. It-tielet realtà illi l-isfijiet tagħna ikellmuna dwarha hija r-realtà tal-abbużi ta' minorenni minn xi saċerdoti. Smajnija barra minn Malta, smajnija fl-Amerika, smajnija f'pajjiżi fl-Ewropa, qed nisimgħuha f'pajjiżna wkoll. Realtà li ħsibniha li għal-bot minn xtutna forsi wħud minnha ma qed nirrealizzaw li hija preżenti wkoll fil-Knisja lokali tagħna. Realtà li l-isfijiet tagħna jgħidulna illi ġib dbatija enormi għal kull min safa vittma ta' xi abbuż u tumiljana quddiem il-vittmi, quddiem il-Knisja u quddiem is-soċjetà. Jiena nixtieq inżid b'enfasi qawwi li l-ewwel li għandha tumiljana lajja quddiem il-vittmi, la quddiem il-Knisja, la quddiem is-soċjetà, imma quddiem Alla. L-ewwel umiljazzjoni, l-ewwel mea kulpa irridu ngħiduha quddiem Alla, quddiem Sidna Ġesu Kristu. Għax id-dnub l-ewwel ma joffendu għall-Alla mbagħad il-bniedem. U rridu nitolbu maħfra l-Alla mhux biss il-bniedem. Smajna diversi maħfriet lill-vittmi, lis-soċjetà, lil min weġġa b'dawn in-nuqqas tagħna s-saċerdoti. Però bżonn nitolbu maħfra l-Alla u maħfra l-Alla pubblika. Għax aħna ta' Alla, aħna ta' Kristu, aħna tiegħu. Il-Knisja mhijiex istituzzjoni kwalsiasi li kif tinduna li hemm żbalji fiha titlob maħfra lis-soċjetà u punto basta. U tipprova tirranġahom mhijiex dik biss. Il-Knisja ta' Kristu. U jekk hemm xi ħadd li ġie ferut huwa Kristu, l-ewwel qabel kollox jidentifika ruħu ma' xkejknin. U għandna bżonn pubblikament nitolbu maħfra l Ġesu għal dawn nuqqasijiet tagħna. Dawn ir-realtajiet eżistijej, il-bidla tal-kultura, ir-realtà tad-divorzju u r-realtà tal-abbużi fuq il-minorenni fi dan il-Knisja, huma il-kuntest li l-isfijiet qed tipoġġilna qudiemna li jagħmilha diffiċli biex nieħdu deċiżjonijiet li fuq dan nitkellem fil-katakezi li jmiss imbagħad, deċiżjonijiet dwar il-kwalità tal-ħajja nisranija tagħna. Jagħmluha diffiċli u l-isqofet jgħidilna ċari diffiċli tkun nisrani llum. Għaliex fil-kultura li qed titbiddel li mhux dejjem taqbel mal-Vanġelu ma li tkun nisrani, mhux faċli tiddeċidi li inti tkun differenti għax iwaqqgħu kaċċajt jippersegwitawk. F'kultura fejn id-divorzju irriet is-sisien tal-familja, mhux faċli inti meta kulħadd madwarek jaħsibha b'ċerta mod fuq żwieġ il-familja li inti tibqa' tkun xut ta' Kristu għax inti temmen fil-verità li huwa wriena. U mhux faċli tibqa' tkun parti mill-Knisja meta tibda tisma' b'ċertu ħażen fil-Knisja stess. Mhuwiex faċli. Jien nemmen li hemm realtajiet oħrajn isfijiet tawna tlieta, però naħseb li hemm realtajiet oħrajn illi għall-insara f'Malta isibuha diffiċli wħud minnhom anke li jkunu parti mill-Knisja fejn jidħol kwistjoni taħraq ta' kif niċċelebraw il-festi tagħna. Naf diversi insara li huma allerġiċi għal din il-ħaġa u jsibuha diffiċli jkunu parti mill-Knisja f'Malta minħabba d-issue. Jista' jkollna ġifieri realtajiet oħrajn isfijiet tawna dawn it-tlieta li nemmen huma l-iktar tlieta li jaħarqu bħalissa. Però, iva, għandna din l-isfida tad-deċiżjoni quddiem dawn ir-realtajiet. Nenfasizza li hija sfida u mixtieq ta' qalb. Nittama sisti li aħna niftħu għajnina nkunu konxi tar-realtà li qegħdin fiha għaliex f'din ir-realtà jiena u int qegħdin niġu mistiedna mill-isfijiet tagħna ma' wisq iktar minn Sidna Ġesu Kristu li nieħdu deċiżjoni x'tip ta' ħajja nisranija jien se ngħix f'dan il-kuntest tas-soċjetà u tal-Knisja illum.
din tkun l-aħħar riflessjoni mibnija fuq l-ittra pastor tal-isfijiet tagħna fil-katakezi li nagħtikom darb'oħra. U l-mulej jagħtina slim.